Filmati esklusivi ta' One News mill-laqgħa tal-Eżekuttiv jikkonfermaw il-firda li hemm bejn il-fazzjoni Delija u l-fazzjoni Busuttil. Kienu għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija, 3 sigħat wara li bdiet il-laqgħa tal-Eżekuttiv, li bdew jitħabbru l-ismijiet tal-persuni li nħatru fil-karigi ta' President tal-Amministrattiv u tal-Eżekuttiv. Id-deputat Karl Mifsud Bonnici tal-fazzjoni Delija ġie elett fil-kariga ta' President tal-Amministrattiv Nazzjonalista. Huwa ġab 46 vot, waqt li Graham Mancini mill-fazzjoni ta' Busuttil ġab 31 vot. X'ħin sar magħruf li nħatar fil-kariga Mifsud Bonnici, il-fazzjoni Delija reaġixxiet b'ferħ kbir għax rebħet lill-fazzjoni Busuttil. L-esponenti tal-Eżekuttiv mill-fazzjoni Delija qamu bil-wieqfa u beda jinstema' ċabċib kbir u tiżbit fuq l-imwejjed. Kif jiġdu l-filmati esklusivi, Karl Mifsud Bonnici qam bil-wieqfa u ngħata tagħnieqa kbira mill-eks kap tal-Midja Nazzjonalista Pier Portelli, li ftit qabel kien stqar li kellhom jittieħdu passi kontra d-deputati nazzjonalisti li qed jagħmlu ħsara lill-kap. Ma' ġenb Portelli kien hemm il-koordinatur politiku Jean-Pierre De Bono li ħadlu bidejh u l-istess għamlu l-ħaddiema tal-komunikazzjoni tal-Partit ta' Delija. Sakemm Mifsud Bonnici mar ħdejn il-kap u hawn għalqu miegħu. L-istess għamlu l-Viċi Kap David Aġus u s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Iżda r-reazzjoni għal ħatra ta' Elix Perici Kalaxxone bħala President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kienet bil-wisq differenti. Reazzjoni sfurzata u li tixet il-qasma fil-Partit Nazzjonalista. Perici Kalaxxone huwa mill-fazzjoni Busuttil u tellaq waħdu wara li Graziella Tard Previ mill-fazzjoni Delija kienet imġela minn Delija tirtira mill-elezzjoni. Dan f'mossa biex jevita aktar inkwiet mal-fazzjoni Busuttil. X'ħin inħatar Perici Kalaxxone, in-nies ta' Delija baqgħu kważi mwaħħlin mas-siġġu. Pier Portelli lanqas biżdar biex jieħu bidejn Perici Kalaxxone li għadda minn warajh u Jean-Pierre De Bono b'mod sfurzat der jiflaħlu għall-kirjanza. L-istess għamlu l-ħaddiema tal-komunikazzjoni ta' Delija. Adrian Delija b'mod sfurzat bil-kemm għannaq lil Elix Perici Kalaxxone għax mhux tal-fazzjoni tiegħu. U l-istess reazzjoni kellu s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley li kien safa fil-mira tiegħu wara li akkużah li kienet iċekken ir-riżultati tat-telf elettorali ta' Mejju li għadda. Għal-ħatra ta' President tal-Eżekuttiv ivvutaw 78 membru. Kien hemm vot invalidu. Minkejja li vvutaw 78 membru, Perici Kalaxxone ġab biss 53 vot. Fil-fatt, għalkemm Kalaxxone tellaq waħdu, mhux kull membru tal-Eżekuttiv ivvutalu. Fl-istess elezzjonijiet, Charles Selvaġġi, esponent ta' Delija, irtira n-nomina tiegħu għall-kariga ta' teżorir tal-Partit Nazzjonalista biex issa jridu jerġgħu jinfetħu n-nomini biex tintela din il-kariga b'piż kbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.